21 ta' frar, San Pietru Damjani, isqof u duttur tal-Knisja, għex bejn l-1007 u l-1072. San Pietru Damjani twieled f'Ravenna l-Italja, għand familja numeruża u fqira ħafna. Meta kien għadu ċkejken tilef lil missieru. Sa minn tfulitu beda jaħdem billi daħal ma' wieħed raj u kien jiralu il-merħliet. Ħuh il-kbir li kien miżżewweġ ħadu miegħu, imma kien jitrattaha ħażin. Imbagħad ħuh ieħor li kien jismu Damjan u kien sar arċipriet ta' Ravenna ħadu miegħu, rabbih u edukah. Bħala rikonoxximent lejn dan ħuh, Pietru ħa ismu u beda jissejjaħ Pietru Damjani. Fl-1032 ta' 25 sena laħaq professur, iżda l-ħajja tad-dinja moġbitux. Ried jgħix faqda akbar ma' Alla u fl-1035 ħalla il-karriera ta' għalliem li kien qabad b'suċċess u daħal mal-Benedittini fil-monasteru ta' Fonte Avellana fuq il-Muntanji Appennini. Il-mortifikazzjonijiet u l-penitenzi li kien jagħmel kienu qed iħassrulu saħħtu u s-superjuri tiegħu meta ndunaw biex ma jħalluhx ikompli jagħmilhom talbuh jintefa' fuq il-kitba u l-pritki u biex jagħti l-irtiri. Kellu imħabba speċjali lejn il-Madonna. Fl-1043 meta kellu 36 sena ġie magħżul biex ikun abbati ta' Fonte Avellina u fl-1075 il-Papa Stefnu ħattru kardinal isqof ta' Ostia. Ħabbrek kien felaħ bil-kitba u bil-kelma biex jikkumbatti l-akkużi skandalużi li kienu komuni fil-Knisja. L-inkontinenza, il-lussu żejjed, il-laxkezza tal-kleru, ix-xiri u l-beħ ta' benefiċċji ekleżjastiċi. Pietru Damjani jibqa' magħruf għal kitbiet tiegħu, fosthom il-Liber Gomorianus ippubblikat fl-1051 li fih il-qaddis jikkundanna lill-kleru li ma kienx qed jgħix il-vokazzjoni tiegħu u l-Liber Gratissimus li jitkellem dwar il-validità tal-ordinazzjonijiet tas-simonija. Simonija tfisser l-intenzjoni determinata li wieħed jixtri jew ibih ħwejjeġ sagri. Għamel missjonijiet diplomatiċi li wħud minnhom kienu tassew diffiċli għal 7 papiet bħala delegat tagħhom. Fl-aħħar il-Papa Alessandro II taħ permess imur jgħix kif xtaq fis-solitudni tal-monasteru ta' Fonte Avellina. Iżda wkoll hemm għamilha ta' delegat tal-Papa b'missjonijiet għal oħra. Darba fi triqtu lura minn Ravenna fejn kien mar b'missjoni marat sew u kellu jirtira fil-monasteru ta' Santa Maria Vecchia Faenza fejn miet fit-22 ta' frar tas-sena 1072 meta kellu 65 sena. Ġie iddikjarat duttur tal-Knisja mill-Papa il-jum 12 fl-1828. Minħabba li San Pietru Damjani kien ibati ħafna bin-nuqqas ta' rqat u buġieħ ta' ras, huwa msejjaħ minn dawk li jsofru minn dawn l-inkonvenjenzi. Fuq qabru ried li jinkitbu dawn il-kelbiet. Dak li int kont jien, dak li jien għad tkun int, ftakar fija u itlob għalija, ħenn għal Pietru li l-fdal tiegħu jinsab hawn. Itlob l-Alla iħenna lija. San Pietru Damjani kien jitkellem b'konvinzjoni kbira fuq il-ġenna minħabba l-esperjenza sħiħa tiegħu ta' kontemplazzjoni divina. Huwa kien profeta jgħajjad kontra kull ħaġa minn ġewwa jew minn barra li żomm lill-bnedmin marbutin ma' din id-dinja. Kien jinkoraġġixxi ħafna
id-dixxiplina. San Pietru Damjani żviluppa t-teorija tas-sempliċità qaddisa li biha l-bniedem juża l-għerf fil-waqt li jibqa' maħlul għal kollox minn kull rabta. Dawn pariri tiegħu. Tħallix li l-qtieħ ta' qalb jagħmel bik. Toqgħodx tgemgem u titlewwem. Tkunx qalbek sewda u mdejjaq u qis li nuqqas ta' kuraġġ ma jtelliflekx sabrek, imma kun dejjem wiċċek għad-dawl, spirtu ferħan u fommok mimli bir-rat ta' ħajr. Naħseb nagħmlu sewwa li nsegwu dawn il-pariri sempliċi, pratiċi u qaddisa. Mhux li kien aħna l-Maltin ingemgmu inqas, inkunu iżjed kuraġġużi u inqas imdejqa, u nkunu mimlija bi gratitudni li nirringrazzjaw lill-Alla għaliex dan inissel il-veru ferħ ġo fina li mbagħad jidher ukoll fuq wiċċna. Alla biss jista' jagħtina dan il-ferħ li jibda minn hawn u li ma jintemm qatt. Talba mill-liturġija tas-sigħat. O Alla li tista' kollox, għatina l-għajnuna biex nimxu fuq it-twissijiet u l-eżempju tal-Isqof San Pietru Damjani, ħalli nagħżlu lil Kristu fuq kollox u ninataw dejjem għas-servizz tal-Knisja tiegħek biex naslu fil-għena u fid-dawl ta' dejjem. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.